L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magro. Illum ħuti il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-Qaddisa Madra Teresa ta' Kalkutta. Din il-mara li għarfet tassew iġbija ħajja ta' Kristu mhux biss fl-Ewkaristija imma anke fil-bniedem batut, fil-persuna li s-soċjetà twarrab u tarmi. Jew għalhekk ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna, partikolarment dawk il-momenti fejn aħna ma rafniex naqdu u nservu lil ħutna fil-bżonn. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, insejjaħt lil Santa Madre Marija Teresa biex tgħix fl-imħabba perfetta u matul ħajjita fittxet is-saltna tiegħek. Għamel li nitqawwew bit-talb tagħha ħalli nimxu ferħana fit-triq tal-imħabba bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, kulħadd sama li hemm iż-żina fostkom u żina li janqas issiba fost il-pagani, jiġifieri li wieħed ikollu il-mara ta' missieru. U intom titkabbru u mhux aħjar li bkejtu biex dak li jagħmel dan il-ħażen jitwarrab minn fostkom. Jiena ngħid għalija imbiet mill-ġisem imma magħkom bl-Ispirtu. Ġa għamilt ħaq minn min għamel dan, bħalli kieku kont fostkom f'isem ta' Sidna Ġesu. Meta tiltaqgħu fil-ġemgħa intom u l-Ispirtu tiegħi bil-qawwa ta' Sidna Ġesu itilqu lil dan il-bniedem f'idejn ix-xitan għal erda ta' ġismu biex ruħu tkun salva f'jum il-mulej. Xejn ma hu sabiħ it-tfaħħir tagħkom. Ma tafux li ftit ħmira tella l-għaġna kollha? Tnattfu mill-ħmira l-qadima ħalli tkunu għaġna ġdida kif intom bla ħmira. Il-ħaruf tal-għid tagħna li hu Kristu hu maqtul. Namlu festa biex bil-ħmira l-qadima anqas bil-ħmira tal-qerq u tal-ħażen, imma bil-ħobs bla ħmira tas-safa u tas-sewwa. Il-kelma tal-mulej. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek, mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Int m'intix Alla li tħobb il-ħażen, il-ħażen ma jsibx postu għandek. Ma jiqfux il-gburin quddiem għajnejk. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Int teqret min jitkellem bil-gideb, nies qattila u qarrieqa jistmellhom il-mulej. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Ħajjifirħu dawk li jafdaw fik u jitennew għal dejjem, ħarishom u bik jitennew dawk li jħobbu lill-ismek. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Alleluja. Alleluja, Alleluja. In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej magħkom.
Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'jum is-Sibt Ġesu daħal fis-sinagoga u qagħd jgħallem. Kien hemm raġel li kellu idu l-leminija nieċfa. Il-kittieba u l-Fariżej kienu moħħhom fih biex jaraw jekk ifejjaqx f'jum is-Sibt ħalli bekk isibu fuq jiex jixluh. Iżda hu ara f'ħsibijiethom u qal lir-raġel li kellu idu nieċfa, qum u oħroġ fin-nofs. Dak qam u ħareġ fin-nofs. U qalilhom Ġesu, ħanistaqsikom xi ħaġa. X'jiswa nhar ta' Sibt, tagħmel il-ġid jew tagħmel id-deni? Issalva ħajja jew teqrida? U xeħed ħarsa madwaru fuqhom il-koll u qal lir-raġel, mitt idejk, hekk għamel dak, u idu reġgħet saritlu qawwija u sħiħa. Iżda huma xelu bil-korla u bdew jiddiskutu bejniethom x'se jagħmlu b'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Mela dik il-mistoqsija li smajna l-Ġesu jagħmel lill-kittieba u lill-Fariżej hija l-mistoqsija li qed jagħmel dalgħodu lili u lilek. X'jiswa fil-ħajja tiegħek? Tagħmel il-ġid jew id-deni? Issalva ħajja jew teqrida? U eżempju ta' dan kollu, ta' persuna li femet tajjeb dawn il-kelmiet ta' Ġesu, li femet li jiena u int aħna irċivejna l-ħajja mingħand Alla biex nagħmlu l-ġid, bla dubju ta' xejn hija Santa Madre Teresa ta' Kalkutta li llum qegħdin nagħmlu t-tifkira tagħha. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Ħatkun din it-talba tagħna dalgħodu. Jien inħeġġiġkom biex dak li aħna rripetejna dalgħodu għal 4 darbiet din it-talba tas-salm inkomplu nirrepetuha matul il-ġurnata. Kull min qiegħed jismana, kull min qiegħed jirana anke permezz tal-mezzi soċjali, inħeġġiġkom ejjew il-koll flimkien illum it-talba tagħna nirripetu dawn il-kelmiet. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Għamel mulej li jiena nagħmel il-ġid, li jiena nagħmel is-sewwa tiegħek. Din hija eżies it-triq tal-Qdusija. It-triq tal-Qdusija hija it-triq li fija jiena u int anke bil-fraġilità tiegħi imma nirrispondi bil-ħajja tiegħi x'inhu tajjeb tagħmel il-ġid, issalva ħajja jew teqrida. Alla missierna tagħna li qiegħed fis-smewwiet irid jagħmel poplu li fil-mixja tiegħu lejn is-sema jaqadna fi Kristu. Jew għalhekk inresqulu it-talbiet tagħna. Jitolbuk mulej għall-imam din kollha biex jarfu jkomplu bil-mixja tagħhom wara Kristu u b'obbedjenti għar-rieda tal-missier ikunu strumenti tal-paċi u l-imħabba tiegħek fid-dinja. Nitolbu. Nitolbu għal-foqra. Partikolarment nitolbu għal-poplu fl-Indja fejn għexet Madre Teresa, fejn minn hemmhekk fid-dinja kollha wara li waqfet is-sorijiet tagħha tal-karità qegħdin ifittxu biex idewwu
il-wiċċ ta' Kristu fil-marit, fl-abbandonat, fil-fqir. Jalla kull bniedem u l-gvernijiet jaħdmu, mhux tant biex jaħkmu poplu fuq ieħor, imma jaħdmu biex fost il-popli kull bniedem jgħix bid-dinjità tiegħu umana. Nitolbu għalina l-koll biex kif kienet tħobb tgħid Madre Teresa, l-adorazzjoni tagħna lill-Alla trid tkun kemm fl-Ewkaristija u kemm fil-persuna tal-bniedem. Għax il-bniedem dak li tagħmlu mal-iżgħar fost ħuti qegħdin tagħmluh miegħi. Jew nitolbuh biex aħna wkoll narfu il-preżenza ta' Alla fil-batut. Nitolbu għal-familji tagħna biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija il-Madonna tkompli xxerret il-barkiet tagħha fuqha biex hekk kull familja tkun tassew bennina fejn titrawwam il-vera imħabba. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Atina mulej li nintelqu fidejk b'fiduċja sħiħa, ċerti li inti dejjem tismana, bibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamulej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek tellajna fuq l-artal fit-tifkira ta' Madre Teresa ta' Kalkutta. Ħolna minn kull rabta tad-dinja biex ma jkollniex ġejt ieħor ħliefek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek inti dejjem timla il-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' imħabbtek. Inti tħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħ għal kollox il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu il-kobor tiegħek. Qaddejs, mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija,
Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li tlaħa l-kalċi, reġarad il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u hekk taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu biex is-saltna ta' Alla tiġi fostna. Is-saltna ta' Alla tiġi fostna meta jiena u int namlu is-sewwa. Meta jiena u int nimxu fuq dak li jgħidilna l-mulej. U għalhekk ngħidu: missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalik, u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dunubiet ta' dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jisħolix fol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejt. nadurawk mulej Alla tagħna. Ejjew fiskiet naduraw il-preżenza ħajja ta' Ġesu fl-Ewkaristija li issa qiegħed fina, aħna li irċivejnieh. Imma nitolbuh ukoll ngħidulu mexxina fis-sewwa tiegħek biex kif kienet tant tħobb tinsisti Mater Teresa, aħna wkoll nkunu kapaċi nadurawh mhux biss fl-Ewkaristija, imma anke fil-persuni li huma fil-bżonn.
nitolbu. Mulej, bil-qawwa ta' dan is-sagrament mexxina bla għeda fit-triq ta' imħabtek fuq l-eżempju ta' Santa Madre Teresa ta' Kalkutta u kompli l-opri tajba li bdejt fina sa ma temma għal-jum ta' Kristu Ġesu ibnek li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Jowek il-lum f'din il-festa nippreżentaw il-mulej u ngħidu dawn it-tlieta famarijiet għal dawk il-persuni li jis-soċjetà qiegħda twarrab biex ikun hemm persuni oħra lil dawn il-persuni jgħinuhom u jagħtuhom id-dinjità li tistħoqilhom. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.